ġemila il-ħaddita kbira tal-Providenza. Santa Rita ħossib il-gżejjer tagħna, Santa Rita ħossib il-familji tagħna u l-morda tagħna kollha. Nħeġġukom tingħaqdu magħna u timxu mat-toroq tal-Belt Victoria
sabiex nitolbu lil il-qaddisa tal-impossibbli sabiex tidħol għalina fil-ħafna tribolazzjonijiet li niltaqgħu magħhom fil-ħajja illi tant kellha minnhom sabiex irnexxiela trabbi familja ta' żewġ ulied kif smajna fil-priedka anke l-istess żewġa kien kaġġuta ħafna kwiet ta' kemm il-mulej semma talba u dan il-sieger u Pawlu reġaluna fih dan il-mulej. Sensiliet li mbagħad intantar fil-ħajja kif smajna taħt il-żola Gospitjana u l-mulej qolbu jibgħatilha xewka li dam il-madi mija għal 15 sena sħaħ. Ġewt naturalment Santa Rita tinsab għal-Gloria tal-Altari titlob għalina u għal-tant nies li toħobuha u jiġu hawnhekk jolqtu l-istazzjoni tagħha sabiex jolqtuha. Grazzi lil-tbagħat il-Bibjon u l-Bagbijiet ta' una festa sabiħa li jekk issa propju tilħaq il-qoħol tagħha il-Purċissjoni mat-toroq tal-Viktorja u bis-semmu wkoll tal-Santa Margherita ta' Santa. Grazzi wkoll lill-Banka Blut Maestro Santa Rita. Ekku nagħtu applaws, signori, ekku nagħtu Santa Rita il-Banka bil-bin tagħha, il-qawwa tat-tifla għaxek ġirqilha il-ħaddita kbira tal-Providenza. Santa Rita.
tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna. Aħna sejna u jaqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, Marina il-Jobra, għalik isma' tal-tagħna. Ġesu twilet għalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna l-dubir, nisna minnata l-infern. U l-ġenerera kollha, inta dawk li għandhom trampa ħdina tiegħek. Illum il-ġimgħa u għalhekk nikkontemplaw lejn il-niseta l-badija. Wara kollox din il-qaddisa tal-impossibbli għaddih minn ħafna empatija, minn ħafna tribolazzjoni. Jolbuha biex tkun magħna dawn il-problemi tal-ħajja. Dawn il-misteru ta' Sidna Ġesu Kristu tal-afflizzjoni tal-żerbuġ u tal-dem. Istirna l-inti nistgħu għaddes ismi għal sal-nadja, ikun kibin kif il-sema, ebda fl-art. tal-Badija li minnu għaddiet il-qaddisa tagħna Santa Rita u dan it-tieni misteru tal-Badija ejjew naħsbu ftit meta Sidna Ġesu Kristu ġie marbut mal-kolonna u bl-ħsiena il-Pjazza. Missierna li inti bisma' wieħed il-qaddes isfel tiġi sa
il-Knisja tagħna, nissellem ukoll is-sorijiet tal-Kristjani nżammu għaddejjin qudiemhom bħalissa jitolbu sabiex tidħol ukoll għal dan l-ordni Franċiskan sabiex jilmu lejn jani u jagħtihom iktar vokazzjonijiet reliġjużi. Xi ħaġa li propju fid-dinja moderna tal-lum hija nieqsa ħafna. Nitolbukom Santa Rita tfaħħarslek fuq l-ordnijiet kollha tal-Gżejjer tagħna u kompli żejjinhom b'aktar vokazzjonijiet. Intant inkomplu t-Triq tagħna propju il-ħames misteri tal-Batija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salir u wara l-kestjar tal-agonija baxxa tagħtu sabiex jilsina l-Festa. L-Qadisa tagħna tkompli l-Triq tagħha tal-Labar. لا تخليش في التجريد نستهزئنا من كل دليل. Santa Rita, Santa Rita ħossib il-Gżejjer tagħna, Santa Rita ħossib il-familji tagħna u l-morda tagħna kollha. Santa Rita li nagħmlu il-Festa tagħha, u aħna nkomplu nitolbu nselfu lil-Donna Marija. Bħal Santa Rita kollha kiet minn ħafna l-Batija sabiex turatna sagratna bil-ħdijin minn ħdijietna. Bissiera inti bismawik jitqabbes ismek tiġi sadnatek ikun iġrikin kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Slima lik Marija, migrazzja mill-lija, Sinjur miegħek, jibir kinti fost in-nisa u jbierek il-flor tal-ġustier Ġesu. Slima lik Marija, migrazzja mill-lija, Sinjur miegħek, jibir kinti fost in-nisa u jbierek il-flor tal-ġustier Ġesu. Slima lik Marija, migrazzja mill-lija, l-Mulejmija, jibir kinti fost in-nisa u jbierek il-flor tal-ġustier Ġesu.
nisa u l-bdielet il-frott tal-ġustija f'Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu issa għall-Irwieħ tagħna, għall-Irwieħ tal-Purgatorju. Għandna Missier nofrulek il-pjati divini ta' Ibn Ġesu Kristu Sidna. Fortuna bil-mod il-fuq. Sabiex titħallas dinjament fil-ġustizzja tiegħek għad-djum Bellissima fetwali. Istima l-Marija bil-grazzja mimlija l-Mulejmija. Ġibirgħini wast il-nisa u jbirek il-frott għal-ġustija f'Ġesu. Bellissima wara t-twali. Istima l-Marija bil-grazzja mimlija l-Mulejmija. Ġibirgħini wast il-nisa u jbirek il-frott għal-ġustija f'Ġesu. Nsemmu l-fdidina għal-nisa, l-għomni l-Missier, u l-Ibn, u l-Ispiritu Santu. L-għomni l-Missier, u l-Ibn, u l-Ispiritu Santu. L-għomni l-Missier, u l-Ibn, u l-Ispiritu Santu. Kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-ġusija, tron tal-er, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull kiba, warda mistika, torbi ta' David, torbi ta' lavorju, dar tad-deb, arka tal-ħafna ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu. Saħħa tal-morta, kien tal-miktubin, faraġ tal-miktubin, għandna mal-ċara.
Kodu xi ħaġa fil-ġinus.
quesimus Domine, sapientiam crucis, et fortitudinem, quibus odiernam Santa Ritam, dicare viatus est, ut in imitationem con Christo, patientiam Pascali, eius Magisterium, initiare patienter, valeamus, et convivere pleniat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.
ikun il-bira Alla.